L-esponenti laburisti lanqas jafu kif se jippruvaw jagħtu l-qasma evidenti li ħallit wara l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Laburista. Dan ħareġ biċ-ċar waqt il-programm Insights fejn il-preżentatur Karl Stanjo Navarra sa mill-ewwel mistoqsija tal-programm ipprova jevita milli jitkellem dwar il-firda interna fil-Partit Laburista. Mistoqsi fuq il-fatt li Chris Fernand biss attenda għall-ewwel diskors ta' Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista, Stanjo Navarra dawar id-diskors. Chris Fern ma kienx hemmellu. Ma taħsibx li inbat messaġġ ħażin saret tant enfasi fuq l-għaqda fil-Partit Laburista? Chris Fern jista' jirrispondi huwa l-assenza tiegħu, però l-iktar importanti fl-opinjoni tiegħi huwa d-diskors li għamel il-mexxej il-ġdid. Imma anke l-fatt li Chris Fern fuq Facebook laqqas semmih bismu Robert Abela. Ibimni dik hija l-politika, sa l-politiku jirrispondi hu. Karl Stanjo Navarra, preżentatur fuq Super One li għandu wkoll xogħol paga ta' eluf mal-Air Malta, ikkonferma li bit-tmexxija ta' Abela fil-Partit Laburista mhux se jinbidel xejn. Mexxej ġdid illi kważi li huwa diġà dikjarat li huwa kandidat li kien il-kandidat tal-kontinwità, il-Partitari Laburisti għażlu dik il-kontinwità kemm fir-ruħ kif ukoll fl-ispirtu tal-moviment li ħoloq Joseph Muscat u jidher li l-prospetti għal Robert Abela huma tajbin ħafna. Fid-dawl ta' dan il-ġurnalist Dione Borġ fakkar kif il-Partit Laburista suppost kellu jfittex bidla wara l-ar kriżi politika fl-istorja riċenti ta' pajjiżna u appropju għalhekk li l-kontinwità mhux dak li kellu bżonn pajjiżna. Għaliex l-uffiċċju tal-Prim-Ministru huwa involut, huwa investigat fuq it-til ta' ġurnalista. Ara x'sitwazzjoni gravi, x'sitwazzjoni serja qegħdin ngħixu taħt dan il-pajjiż. U minkejja li huwa wkoll kien wieħed mill-punti taħtija għal dak li seħħ f'pajjiżna, waħda mill-ewwel azzjonijiet li għamel Robert Abela kienet li jitgħanna ma' Konrad Mizzi. Illum Robert Abela, il-mexxej ġdid Laburista, kien manna ma' Konrad Mizzi. Iġifieri illum Robert Abela, ma nafx insejjalux Robert Abela jew Robert Muscat, illum għażel li ma jkollux il-kuraġġ politiku. Dione Borġ qal li dan huwa wkoll ħtija tal-fatt li l-klikka ta' Joseph Muscat ħatfet lill-Partit Laburista, punt li dwaru Stanjo Navarra li llum huwa deskritt mill-medja indipendenti bħala l-maskot tal-Labor lanqas biss kien kapaċi jirribattih. Inti u persuni Nassigurak. għamiltu hijack tal-moviment Laburista, il-moviment fittizju li għandu kollox minn barra moviment. Surveys. Inti Laburista. Convint. Ux Laburist. Convint. Mela din il-problema li għandu il-Partit Laburista, il-partitarji Laburisti u ma kif Matthew Mamo għal Net News.